Tmien is-sif filgħodu daħlu 5 immigranti f'Xatt it-Tiben wara li l-Forzi Armati ta' Malta issejħu biex jagħtu l-għajnuna lil dgħajsa li bi 83 immigrant fuqha kienet qed tagħmel l-ilma. Jidher li d-dgħajsa kienet fl-ilvan tal-ibħra territorjali ta' Malta u minnu fih l-awtoritajiet Maltin sejħu lil vapur tal-merkanzija li nserta kien fil-qrib biex jagħti l-ewwel għajnuna sakemm patrol boat tal-Forzi Armati ta' Malta waslet fuq il-post. Mit-83 immigrant fuq id-dgħajsa, 5 biss aċċettaw li jiġu Malta għaliex l-oħrajn baqgħu jsostnu li jridu jmorru l-Italja. Minnu fih saru trattattivi bejn l-awtoritajiet Maltin u dawk Taljani biex 78 immigrant li kien fadal bejn sema u ilma jittieħdu l-Italja skont ix-xewqa tagħhom. Kien aktar tard li l-Gvern Taljan aċċetta li jieħu l-kumplament tal-immigranti lejn pajjiżu. L-immigranti kollha kienu jinsabu f'kundizzjoni ta' saħħa tajba.